Is-sit elettroniku netnews.com.mt b'dera ġdida, sit li se jkompli jwassal aħbarijiet bl-aħħar dettalji kemm mix-xena lokali u kif ukoll dik internazzjonali. Permezz ta' dan is-sit il-qarrejja u s-segwaċi ta' Net News se jkunu jistgħu jaċċessaw l-aħbarijiet b'mod aktar faċli. Barra l-aġġornar tat-taqsim u d-deżin ta' netnews.com.mt, il-qarrejja jistgħu jaċċessaw aħjar is-sit minn mobiles u anke tablets, b'format ġdid li jagħmel il-portal tal-aħbarijiet fost l-aktar moderni u faċli għall-użu. Mis-sit il-ġdid ukoll hemm aċċessibilità aħjar għas-servizz ta' online streaming, kemm ta' Net Television u anke ta' Radio 101. Illum wara nofsinhar saret l-attività ta' tnedija fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Propju fil-ħin li s-sit il-ġdid mar online. Waqt din l-attività, iċ-chairperson ta' Media Link Communications, Rosette Take, stqarret li dan kien proġett innovattiv u wieħed li se jkompli tejjeb il-kwalità ta' ġurnaliżmu ta' Net News. Waqt l-istess attività tkellimna ma' Fabian Demicoli, il-kap tat-taqsima tal-aħbarijiet ta' Net News dwar is-sit netnews.com.mt. Din il-website il-ġdida netnews.com.mt irridu nkunu aktar aċċessibbli għan-nies u għaldaqstant din il-website dak li toffri li tkun fejn tkun tista' segwi l-aħbarijiet tagħna kontinwament aġġornati. Barra minn hekk għandha diversi features ġodda hija aktar friska u barra minn hekk tista' tara wkoll Net Television, Radio 101 billi tafas buttuna waħda fil-homepage u tarhom live dak il-ħin, issegwihom live dak il-ħin. Għaldaqstant inħeġġeġ in-nies isegwu netnews.com.mt. Sa mill-bidu tiegħu permezz tal-ħidma kollettiva tal-ġurnalisti mill-Kamra tal-Aħbarijiet, Net News minn dejjem stinka sabiex wassal l-aħħar u l-aħjar aħbarijiet fosthom l-elezzjonijiet, avvenimenti storiċi, inċidenti fatali u ġrajiet oħra. Apparti minn hekk, Net News ħadem ukoll fuq numru ta' stejjer esklusivi. Bekk, b'dan l-aġġornar tas-sit il-ġdid, il-ġurnalisti ta' Net News se jkunu jistgħu iwasslu aħjar il-messaġġ. Net News se jkompli jkun is-sit elettroniku li jwassal l-aħbar dejjem l-ewwel għandek. Għaldaqstant nistidnukom iżżuru s-sit il-ġdid www.netnews.com.mt.